Il-ħajja sagrifikali tas-saċerdot hija estremament importanti. Fejn tidħol il-kurat ta' ars kienet element qawwi immens. U dan naraw ħeżistijej mill-frott li fil-verità ħalla. Il-frott li ħalla kemm kien kbir. Il-frott u l-grazzi ta' konverżjoni kemm kienu kbar. Irridu nifmu li aħna kollaboraturi ma' Alla. Kollaboraturi ma' Alla però mhux biss bit-talenti naturali tagħna, mhux biss bit-talenti li tagħtina xjenza pereżempju. Għax faċilment bħala saċerdoti aħna nużaw fejn naf il-mezzi teknoloġiċi biex nxaħdu l-kelma tal-Alla u hija ħaġa tajba jiena stess qed nagħmilha bħalissa. Imma mardux inserħu moħħna fuq dawn għax il-qawwa ħafna drabi ġejja mill-bluwa tas-salib. Il-qawwa ta' Alla ġejja mill-bluwa tas-salib fil-ħajja tas-saċerdot. Is-saċerdot huwa l-iblaħ ta' Alla. Kif jgħid San Pawl, aħna boloħ ta' Kristu. Aħna boloħ minħabba Kristu. In saċerdot li forsi qed tisma' aħares lejk innifsek bħala l-iblaħ ta' Alla llum il-ġurnata. Illi inti bil-mezzi dajfin kapaċi verament tikkonverti ta' madwarek. U din irridu nistaqsuha lil nfusna bħala saċerdoti. X'qegħdin nagħmlu għal poplu għafdat fidejna biex jikkonverti hija missjoni lil mulej tagħna u aħna x'qegħdin nagħmlu biha. Jekk aħna nittraduha din il-missjoni, allura l-mulej kif jgħidilna anke fl-Antik Testament il-profeta, jekk jien ngħidlek tagħti kelma biex jikkonvertu ma tgħidix u dak li bniedem imut f'dnubu għax int ma tkunx kellimt, jiena nitlob ħajtu minn għandek. Il-mulej se jitolbuk rendi kont fil-veru sens tal-kelma għax inti aċċettajt b'responsabilità dal-Ministeru Saċerdotali inċamil tal-konverżjoni ta' dawk li Alla fdalek fidejk. U ma noqgħodux ngħidu li dawn huma affarijiet antiki, antikwati, din hija r-realtà l-bluwa tas-salib li forsi llum ma rridux naċċettawha. Forsi anke fil-Knisja ma rridux naċċettawha, ma naċċettawx li rridu nissalbu għall-konverżjoni ta' ħaddieħor. Il-ħtija mhijiex fuq min ma jikkonvertix eżistijaj. Ir-responsabilità da fuqna li ġiet mogħtija dil-missjoni. Il-Madonna fid-drittaha ġewwa Fatima li talbet ħafna dal-element ta' sagrifiċċju għal-konverżjoni tad-dinja, ħaġa li Padri Pio tal-Pjagi għexa fil-milja kollha tagħha wkoll. Meta wriet il-viżjoni tal-infern li tliet tfal, il-Madonna qalet hemm ħafna nies li qed jintilfu jmorru l-infern għax m'hemm ħadd jitlob għalihom. Jitlob u jagħmel sagrifiċċji għalihom. Hija vrasi li jiena vera dejjem impressjonatni minn mindu qrajta. Il-Madonna ma qalix li t-tor tagħhom li qed jintilfu, ma qalet għax m'hemm ħadd li qed jitlob jagħmel sagrifiċċju għalihom. Huwa statement qawwi li ma nasax ngħidu. Però qalet il-Madonna ġewwa Fatima u l-Knisja tina garanzija li l-Madonna dirett Fatima lura huwa statement li rid ċaqlaqna mill-qalb tagħna bħala poplu ta' Alla, però wis iktar bħala saċerdoti. Meta aħna ġejja mogħtija din il-ministeru partikolari ta' rikonċiljazzjoni kif jgħid San Pawl fl-Eterċew il-Korintin li nħabbu il-bniedem ma' Alla. L-inna ġemoti dan il-misteru ta' rikonċiljazzjoni. Ġwani Pawlu t-tini jeżisti f'dal kuntest ta' dal-mod tal-pastorali tal-kurat ta' ars jirrifletti anke ftit fuq żminijietna meta il-qrar jinnota li naqas ħafna. Jiġbed l-attenzjoni fuq is-sinodu tal-qrar li kien sar u tajjeb anke jkollna ċans nerġu nirrivedu dak id-dokumenti rekonċiljazzjoni u penitenza. U l-Papa jinnota li jisma' sabiex aħna jkollna pastorali